Fil-laqgħa tal-kabinett ta' tnejn fl-MCAST aktar żgħażagħ tkellmu fuq opportunitajiet u fuq it-tema tal-ugwaljanza. F'kabinett maż-żgħażagħ il-Prim Ministru Robert Abela għażel li jisma' iżjed flok jitkellem u ddikjara li l-Gvern se jwaqqaf forum konsultattiv taż-żgħażagħ magħmul miż-żgħażagħ stess li miegħu il-Kabinett u l-Prim Ministru innifsu se jikkonsultaw. Maria Zammit, studenta fl-aħħar sena ta' kors fil-Computing Science, tkellmet fuq l-ħtieġa ta' aktar spazji miftuħa fil-qalba tal-komunitajiet fil-waqt li semmet sfidi fis-settur tal-proprjetà. Dan apparti li rimarkat dwar opportunitajiet b'saħħithom fis-settur li qed tistudja fih u sostniet li jeħtieġ li żgħażagħ Maltin u Għawċin jieħdu dawn l-opportunitajiet. Bħala studenta u dal-waqt ħaddiema fil-qasam tal-IT u t-teknoloġija nista' ngħid li ħanidħol f'industrija verament b'saħħitha. L-opportunitajiet huma endless kif ukoll il-pagi meta kkumparati ma' xogħlijiet oħra huma tajbin u hawn ħafna skemi li jgħinu individwi u organizzazzjonijiet ikomplu jinvestu ħinhom fuq proġetti ta' innovazzjoni. Jurgen De Guara ta' 32 sena kien żagħżugħ ieħor li jaħdem fil-qasam tal-manifattura u spjega kif dan is-settur jeżistu opportunitajiet li bihom persuna anki tibni karriera u jkollha kwalità tal-ħajja. Min-naħa ta' manifattura nara li m'hemm bdejt fil-li kien ġob għal persuni ġob normali tmur ġas kemm għall-paga illum naraħ karriera li jiena stess għaddejt minnha diġà bdejt minn tarġob qajtilha fuq. Illum il-ġurnata naħdem ġo kumpanija high security. Fl-MCAST intervjena wkoll il-President tal-Kunsill Studenti tal-MCAST Ħejdin Pexxi li messma t-tema ta' drittijiet ċivili. Bħalissa din naħdmu fuq inizjattiva il-GSEM. Il-GSEM hija għaqda li ħatkun qiegħda terġa' topera wara 6 snin inattiva fejn ħatkun qed tilqa' drittijiet tal-LGBTIQA+ fih dan l-MCAST. Hawn demografija kbira ta' dawn in-nies illi hemm bżonn li nilqawhom u jkollhom organizzazzjoni għalihom ħalli aħna nkomplu wkoll inkopru l-affarijiet u l-ħtiġijiet tagħhom. Nilqgħu allura biħġarna l-ħidma li qed tagħmel l-Onorevoli Rebecca Buttigieg illi ħatilqgħu wkoll anke l-Euro Pride u Malta tkompli tiġi l-ewwel anke f'dawn fejn jitlu d-drittijiet ta' dawn in-nies.